Wara li ppreżentat proċeduri fil-qorti kontra l-eks mara ta' Daniel Bogdanovic Ellison Apap u oħta Valerie Apap, il-Ministru Justin Caruana naqset milli tidher quddiem il-qorti sabiex issostni l-allegazzjonijiet tagħha. Ippreseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud, il-qorti tgħiddex semet li l-prosekuzzjoni tgħid li mxiet fuq l-allegazzjonijiet tal-Ministru Justin Caruana biex ħarġet l-akkużi tagħha u issa m'għandha xejn aktar xi żżid magħhom. Min-naħa tagħha d-diviża tal-aħwa Apap qalet li quddiem dawn iċ-ċirkostanzi hi m'għandha xejn xi żżid, anke għal fatt li l-istess Ministru Justin Caruana kienet twaqqet il-proċeduri illi kienet fetħet quddiem il-qorti tgħiddex dwar allegat fastidju minn Ellison Apap u oħta. Fid-dawl ta' dan ix-xenarju l-Maġistrat Joe Mifsud ta' sentenza illi fiha llibera lill-aħwa Apap minn kull akkuża. Fil-bidu tas-seduta l-Ispettur Berna Spiteri spjega lill-qorti li meta l-Pulizija kienet ħarġet l-akkużi fil-konfront tal-aħwa Apap, il-Pulizija mxiet biss fuq l-allegazzjonijiet illi kienet għamlet il-Ministru Caruana. Il-każ kien ħadu fideh l-Ispettur Joseph Gawċi illi għandu ħuħ jaħdem fis-Segretarjat tal-Ministru Justin Caruana. Mistoqsek il-Pulizija għamlet xi investigazzjonijiet lil hinn minn dawn l-allegazzjonijiet, l-Ispettur Bernard Spiteri wieġeb fin-negattiv. Il-Maġistrat Joe Mifsud fis-sentenza tiegħu iddeċida li l-aħwa Apap għandhom jiġu liberati minn kull akkuża għaliex il-qorti ma sabet ebda ħtija fil-konfront tagħhom. B'hekk fil-qorti ta' għawdex ingħalaq kapitlu ieħor fis-sensiela ta' deċiżjoni żbaljati meħuda fl-aħħar xhur mill-Ministru Justin Caruana. Dan wara li reċentament kien ġie żvelat illi kienet daħlet magħha fil-Ministeru lil ħabib tagħha Daniel Bogdanovic.